Sal-lum il-liġi Maltija tagħti dritt lil kull suspettat biex sassija qabel kull interrogazzjoni jikkonsulta mal-avukat tiegħu. Dan ifisser li f'mument daqstant kruċjali ma jeżistix id-dritt li avukat ipoġġi ma' suspettat waqt li l-pulizija jagħmlu l-interrogazzjoni tagħhom. L-emendi fil-liġi preżentati mill-Gvern qed jipproponu li dan id-dritt ikun estiż, b'mod li l-avukat ikun preżenti għal kważi kull parti tal-investigazzjoni kriminali, inkluż l-interrogazzjoni, u jkollu l-jett jipparteċipa b'mod effettiv. U għalhekk li avukati li jipprattikaw fil-kamp kriminali bħall-avukat Stefano Filletti se jaraw differenza kbira fil-każijiet li jinfetħu kemm il-darba l-emendi ikunu approvati. Dawn l-emendi huma emendi illi ilna nistennew, intqal ħafna fuqhom u nemmen illi huma emendi importanti ħafna fil-proċess ġudizzjarju kriminali ta' pajjiżna. Filletti nnota li mhuwiex minnu li l-preżenza tal-avukat tista' xekkel l-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Anzi, tipprovdi protezzjoni aħjar lill-akkużat li f'għajnejn il-liġi u dejjem innoċenti sakemm ipprovat il-kontra. L-abbozz qed tgħid li mhux biss se jkun preżenti u jisma' imma addirittura se jkollu parteċipazzjoni effettiva u anki fejn hu meħtieġ jagħmel ċertu domandi u anki ċertu kjarifiki fejn ikun hemm il-ħtieġa. Ovvjament dan jfisser li l-avukat ma jistax ukoll jostakola forma ta' interrogazzjoni jew b'xi mod jissuġġerixxi xi forma ta' domandi, ma dak huwa ovvju u naħseb ukoll rispekkjat fid-direttiva tal-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea ilha tisħaq li dan id-dritt jidħol fl-Istati Membri sa mill-2013. Għalhekk b'dawn l-emendi pajjiżna se jimplementa direttivi Ewropej li jippermettu liċ-ċittadin Malti ikollu l-istess dritt bażiku ta' kwalunkwe ċittadin Ewropew.